l-omja fiċ ċentru tal-familja. il persuna li tkun ta' eżempju għatfall fit trobbija biex kollom ħajja ħjar fil-futur. Klim mart il prim Ministru Dr. Lidja Abela f'intervista intervista fi' li fjad kelmet dwar 12 sena il-li i afdan l-irwol. Nistanajt kienu l-izbaħ 12 sena ta' ħajti, nara l-ġorġa t mil-tifla l-lum għanda 12 sena u għanda l-idejat u għasibijiet ta' ħawkol. Ġorġa maħsepi number one supporter ta' titkellem fuq kull maddit minnu ġifri tkun trit minn jismaxa. U jiena u Robert nasigura u li kunem ħin ta' kwalita maġor ġew kod. Fl-okkazjoni tal-jum li fakkar l-omijiet kolla, Lidja Bela notat il-ħidma li saret minn gvern laburista tul-isnin snin biex propju tħedġeċ aktar omijiet jilħu u l-potenzjal taħħom fl-istess għat li kunu ta' spalla għalu li id-dom. Il-daycare sentess il-li ħafna il-li l-ura dinja tal-xogħ. Zidnaw kol numru ta' ajnuniet fejn jitbnu familji li għandhom tħul bax, għal per eżempju, uniformijiet bxejn, stationis bxejn, mutċalijiet tal lista bxen. F'nos kampanja elettorali li fil-qofol taħħa emm zazax li diabela heġġet li zazax jgħatu kontribut fil-politika, għalix u ma fi klima il-forza tal-bidla. Niftakar kumment li kien jaddir il-papatijaj u għat li konna kunu meġburin. Id-darja minn ħames tfal u niftakru jisegwi l-ħbarijiet, jisegwi diskussjonijiet politiċi u għahna għamlu l-istorbju ta' fim tiskun ħamsa kullħat jajt tijaw u ma kienx kun jista' jisma l-ħbarijiet. Kien jedinna ma tistawx ma tissimawx il-politika, ma tistawx ma s-segwux il-politika, kun il welfej da. Illex il-politika ta' t-effetwa li l-għdirettament, ta' t dak li ta' ix ta' kull-jum. Fl-intervista li fija misset ma bosta temi soċjali fostom il-bullying u s-saxha mentali, Lidja Bella t kelmetu kol dwar l-empatija, li għed ikun kapaċi jisma u jifem l-tama dwaru. Għawnek notat kif dinja kualita li t-spikka f-żewġa. Roberts, forso huwa persuna li kapaċi jisma ħafna. il kapaċità li tisma' u tarbel dak li t hija sabiħa ħafna u li tkun empatiku, turi empatija. Fit mim l-intervista, Lidja Bella tkelmet dwar li irwol tal-mara fis soċjetà u l-bżon li tiġi apprezzata aktar. Ja kella dan il-messagġ għall-ommijiet kolla. Dikki hija ċelebrazzjoni tal-om, li jimfahru lil l-dawn il-nissa u l-dawn il-nissa li għedin ikunu ta' eżempju għatfan fit-trobija taħħom, xe kollum ħajja fil-futur.